Il-Miliet it-Tajjeb. Nilqakom għal Quddiesa fis-Solennità tat-Twelid ta' Sidna Ġesù Kristu immexxija mill-Arċisqof Xikluna fil-Katidral ta' San Pawl fl-Imdina. Mod speċjali llum nitolbu lil Mulej sabiex inħallu lil Ġesù jitwieled fil-qalb u fil-ħajja tagħna, sabiex inkunu nistgħu nkomplu niċċelebraw il-Miliet, it-twelid tal-Messija matul is-sena kollha. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-paċi magħkom. Insellem lil kull min
qiegħed hawnhekk f'dan il-Katidral dal-għodu imma b'mod speċjali wkoll il kull min qiegħed isegwina fid-djar tagħkom fir-residenzi tal-anzjani f'tant istituzzjonijiet oħra ta' kura fil-pajjiż tagħna f'Malta u Għawdex. Aħna nsellmu xulxin bit-tislima il-miliet it-tajjeb, nitolbu li din il-grazzja qawwija ta' ħniena u ta' mħabba tkun dawl fil-qalb ta' kull wieħed waħda minna. U b'din it-tama u b'din il-fidi ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem.
nitolbu. U Alla jinnot tal-aġeb ħlaqt il-bniedem fil-kobor tiegħu. U b'aġeb akbar ġeddittu wara li waqa'. Għamel in-nies ma' Kristu fin-natura tiegħu ta' Alla, kif hu oġbu jieħu sehem magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. U li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Kemm huma sbieħ fuq il-muntanji ir-riġlejn ta' min iħabbar il-bxara, ta' min ixandar is-slim, ta' min iħabbar ir-risq, ta' min ixandar is-salvazzjoni u jgħid lil Sjon, Alla tiegħek isaltan. Isma'ha lajta, l-assisa tiegħek ollew leħenhom, il-kol flimkien jgħidu bil-ferħ, għaxraw bajnejhom lil mulej riġa lura f'Sjon. Intom, ħerbiet ta' Ġerusalem, għajtu l-koll bil-ferħ, għax farraċ il-mulej il-poplu tiegħu, feda lil Ġerusalem. Kixef il-mulej id-driħ tiegħu qaddis quddiem il-ġnus kollha, u raw it-truf kollha tal-art is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Il-kelma tal-mulej. Truf kollha tal-art, is-salvazzjoni tal-Alla tagħna. Truf kollha tal-art, is-salvazzjoni ġibit l-rebħa li min jagħtiha u driem għad-destiha. Rawi truf kollha tal-art, is-salvazzjoni tal-Alla. Fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu, f'għajnejn il-ġnus u wara l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Rawi truf kollha tal-art, is-salvazzjoni tal-Alla tagħna. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni tal-Alla tagħna. Għajdu bil-ferħ lil-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena jifirħu għannu. Rawi truf kollha tal-art, is-salvazzjoni tal-Alla tagħna.
Bit-trombi u bid-daq ta' trumbetti, għajtu bil-ferħ qudiem il-mulej is-sultan. Jaw jitlu f'kollha tal-art, bis-salvazzjoni Bidu tal-itra lill-Lut. Alla fil-modi kellem lill-missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manjiri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien huwa kellimna permezz ta' Ibnu li huwa għamel werriet ta' kollox u li bih ukoll għamel il-ħolqien. U liben li huddija tal-glorja ta' Alla u xbija tal-essenza tiegħu u li jżomm id-dinja kollha bil-kelma setana tiegħu wara li naddafna minn tnubietna għad fuq il-lemin tal-gobor ta' Alla fl-għoli tas-smewwiet u bekk sar daqshekk aqwa mill-anġli daqskemm ola minn tagħhom u l-isem li kiseb. Għax lil min mill-anġli qatt qal Alla int ibni jien illum nissiltek jew jiena nkun missieru u jkun ibni. Imbagħad u jdaħħal lill-ibnu l-kbir fid-dinja jgħid ukoll ħajqimuh l-anġli kollha ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Bidu tal-Evanġelu skont San Ġwan. Fil-bidu kien il-Verb u l-Verb kien ma' Alla u l-Verb kien Alla u kien fil-bidu ma' Alla. Kollox bih sar u xejn ma sar mingħajru. Kull ma sar kellu l-ħajja fih u l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. Id-dawl jiddi fid-dlam imma dlam ma jelbux. Kien hemm raġel mibgħut minn Alla jismu Ġwanni. Dan ġie bħala xut biex jixet għad-dawl biex bih kulħadd jemmen. Ġwanni ma kienx id-dawl imma ġie biex jixet għad-dawl. Dak id-dawl veru
li dawwal kull bniedem huwa ġej fid-dinja. Kien fid-dinja u d-dinja saret bih, imma d-dinja ma rfitux. Ġie f'daru u niesu ma laqgħuhx. Imma lil dawk li laqgħuh tom is-seta li jsiru li Alla, dawk li jemmnu f'ismu, li twildu mhux mid-demm, anqas mill-ġibda tal-ġisem u anqas mir-rieda tal-bnedmin, iżda minn Alla. U l-Verb sar bniedem u għammar fostna, u aħna rajna l-glorja tiegħu, il-glorja li għandu minn missier bħal ibnu l-waħdini, mimli bil-grazzja u l-verità. Ġwanni taċida fuqu meta jagħtu qal, danu li għalih għedtilkom, jiġi warajja immu aqwa minni, għax kien minn qabli. Għax mill-milja tiegħu aħna l-koll ħadna grazzja fuq grazzja. Alla tal-liġi permezz ta' Mosè, imma l-grazzja u l-verità seħħu permezz ta' Ġesù Kristu. Lil Alla għadu ħadd ma rah, imma rafunna li ben il-waħdini ta' Alla li hu fi ħdan il-missier. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu li għadna kemm rajna huwa introduzzjoni għal Vanġelu skont San Ġwan. L-istudjużi għajdulna li x'aktarx kien innu li kienet tkanta il-komunità misranija tal-bidu u li permezz tiegħu kienet tipprova tispjega dak li aħna qegħdin niċċelebraw illum. Dan il-misteru kbir li Alla li ma jidirx, li Alla li huwa spiritu, dawl, ħajja, verità. Aħna nkunu nistgħu narawh, nkunu nistgħu nmissuh, inħarsu lejh. Għaliex l-iben ta' Alla sar bniedem u għammar fostna. U rajna il-glorja tiegħu. Din ħaġa li s-sensi tagħna jistgħu jaraw lil Alla magħmul bniedem hija xi ħaġa li hemm bżonn nieqfu u nixtarruha fil-profond. Il-milied jiġi biex aħna jkollna ċans naduraw dan il-misteru kbir ta' mħabba. Dan il-misteru kbir ta' Alla li ma jistmerx isir wieħed minna għaliex ħalaqna ġbija tiegħu. Mhux biss ħalaqna ġbija tiegħu, imma hu ddeċida li jibnu fil-milja ta' żminijiet bħala bniedem ikollu wkoll ħolqien fuq is-sura tagħna. Kemm hi ħaġa tremenda di. Fil-pjan tal-imħabba tiegħu Alla ħalaqna lili u lilek ġbija tiegħu. Xi tfisser di? Wara kollox Alla minnu xi tfisser li jiena maħluq ġbija ta' Alla. L-istess Ġwanni li waslinna dan l-innu sabiħ jgħidilna Alla huwa mħabba. Mela l-marka fil-profond tal-ġewwieni tal-jien tiegħi, il-marka hija dik tal-imħabba. Jiena maħluq fuq ix-xbija tal-imħabba. U l-iben tal-imħabba x'kull fejn hemm Alla inti poġġi mħabba.
U forsi dan il-kliem li smajna llum jagħmel iżjed sens. L-iben tal-imħabba jisir bniedem. Biex ix-xbija tiegħu, ix-xbija tal-imħabba fija, mhux biss jagħtiha lustratura, imma jreġġaħħa għaż-żbuħija tagħha. Mela jiena imsejjaħ f'din il-festa tal-miliet li fil-ġisem tiegħi, fil-kelma tiegħi, fil-ħarsa tiegħi, fil-messa tiegħi, dak li Ġesù ħa miegħu u ħa fih fil-miliet, jiena nsir imħabba. Il-kelma tiegħi hija ta' mħabba, il-ħarsa tiegħi hija ta' mħabba. Dak kollu li nagħmel, dak kollu li ngħix huwa mħabba. Dan hu l-misteru kbir li qegħdin niċċelebraw illum. Issa din għażla libera b'realiżmu kbir. Daw l-ewwel versi tal-Vanġelu ta' San Ġwan jgħidu ġie f'daru u d-dinja ma għarfitux. Niesu ma laqgħux. Kellhom għażla. Kien hemm min iddeċida no thank you. Full up m'għandniex spazju għalik. Imma lil dawk li laqgħuh u din għażla libera tom is-seta li jsiru u li talla li jerġgħu jiġġeddu fil-ħolqien tagħhom. Ħarġu mill-imħabba biex ikunu mħabba. Dawk li jemnu f'ismu. U din li nkunu li talla mhux kwistjoni ta' demm jew ta' ġibda jgħid, lanqas ir-rieda tal-bniedem l-ebda imperatur ma jiddikjarak inti iben Alla. Kienu jsejħu lilhom infushom hekk huma l-imperaturi bir-rieda tal-bniedem. Imma niġi minn Alla direttament. Ibnu sar bniedem biex aħna nkunu ħutu u lil Alla nkunu nistgħu ngħidulu missierna, mhux biss fil-misteru tal-ħolqien, għax hu missierna fil-misteru tal-ħolqien. Aħna minn aħna. Imma wkoll fil-misteru tal-fidwa. Dik il-miġja li lilna terġa' terfana, tatina r-ruħ, taħjina ngħidu bil-Malti. Rajna l-glorja tiegħu. U aħna nistgħu ngħidu li fih sibna il-ħniena, il-grazzja, l-imħabba kollha. Mill-milja tiegħu aħna l-koll ħadna grazzja fuq grazzja. Din il-kelma għażiża, grazzja. L-imħabba li ma tfittex xejn għaliha nifisha. L-imħabba li m'għandix prezz għaliex hija wisq prezzjuża. Il-mulej tas-sew ħa grazzja magħna. U llum qed jistedilna biex nieħdu grazzja miegħu. Llum fil-kredu meta nfakru
it-tnissil ta' Ġesù nieqfu ftit biex nadoraw dan il-misteru kbir ta' mħabba. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawn minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmelha mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li hu meqjum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-iben u li tkellem f'omm il-profeti. U fi Knisja waħda Quddiesa Kattolika Apostolika nistqarb ma'mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħaj ta' żmien li ġej. Amen. Mulej tilqa' t-talb tagħna f'dan il-jum qaddis tal-miliet u timlina bil-grazzja, il-ħniena u l-imħabba tiegħek. Nitolbu biex it-twelid tal-feddej tagħna iġib is-sliem u l-imħabba fid-dinja kollha. Għal-mexxejja politiċi biex jaħdmu għal paċi fid-dinja u f'pajjiżna u jħallu lil Kristu jgħallimna nħobbu u nirrispettaw lil xulxin bħala aħwa. Għal-bnedmin foqra, imwarbin u vittmi tal-vjolenza u tal-gwerra biex inmulej iġibilhom id-don tal-paċi dejjima. Għalina li nġbarna f'din l-Ewkaristija fil-miliet tal-mulej biex nilqgħu lil Kristu f'ħajjitna kif laqgħuh Marija, Ġuseppi u r-Raja. U Alla li tista' kollox, aħna mtlejna bid-dawl ġdid tal-verb tiegħek magħmul bniedem. Għamel għalhekk li d-dawl tal-fidi li qiegħed jiddi f'ruħna ikun jidher ukoll fl-emil tagħna bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qalmulejn li dejk is-sagrifiċċju għatti filu gloria tal-Sin, ħtiġijiet tagħna tal-fis-Solennità. Il-qamulej din l-offerta li qegħdin nagħmlulek fil-festa solenni tal-lum. Bija int warrabt għal kollox il-kollha tiegħek minn fuqna. U rġajt ħabbibtna miegħek. U bija wkoll aħna natuk qima perfetta bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaq il-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu għalkemm bħala Alla ma nistgħux narawh. Rajnieh fostna bħala bniedem fil-misteru Quddies tal-inkarnazzjoni. U mnissel minnek qabel kull żmien bħala bniedem kellu bidu fi żmien biex fih innifsu jerġa' jwaqqaf kull ma ġarraf, iġeddet u jsaħħaħ il-ħolqien kollu. Irreġġana lura mit-triq tat-telfien u jmexxina lejn is-sema. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'fer kbir intennulek. Missier ħanin miċ-ċokontana nitolbuk bibnek Ġesù Kristu Sidna ilqa u birek dawn l-offerti safja u Quddiesa li ġibna s-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek Quddiesa u Kattolika, għatiha sliem ħarrisha għaqada u mexxiha mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-isqof Joseph li qed jgħinni, mal-isqof Anton u mal-isfijiet kollha li jħaddru u jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddija tiegħek. U f'dawn kollha li hawn madwarna, inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek.
Għal-jom aħna noffrulek huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqalgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw u ma jresqu t-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek ħalla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha b'xirka waħda ta' mħabba waqt li niċċelebraw il-jum Quddies li fih il-Verġni Mqaddsa Marija bla ma tifseġ bubita taħt lid-dinja l-feddej inġeddu bil-qima t-tifkira tal-istess glorjuża dejjem Verġni Marija, Om l-istess Alla u Sidna Ġesù Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp u tal-Apostli u l-Martri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrija u tal-qaddisin tiegħek kollha għal-merti u t-talb tagħhom għajna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta. Għamel il-tum kollha kemm tiegħek wettaqa qaddisha il-qaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesù Kristu. U hawn li lejl qabel ma bata ħal-ħobs fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Refajnejh lejn is-sema lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr birek qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla dan il-kalċi għażiż fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġarat il-ħajr birek tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, aħna ministri tiegħek u l-poplu Quddies tiegħek. Aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni mqaddsa tal-istess ibnek Ġesù Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluq glorjus tiegħu fis-sema. Nofru lis-seb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs qaddiż tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjiba u sliem. Il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġust tiegħek qabel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddiż, vittma bla teba. Fiċċo kontana nitolbuk Alla li jista' kollox. Għamel l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-altar tiegħek fis-sema. Biex aħna l-koll nieħdu semna mill-altar u nitqarbnu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek li mtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddija tiegħek li telqu qabilna mis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-mamudija u qegħdin jistrieħdu fir-raqda tas-sliem.
ħena lihom u lej u għati lilhom u lil dawk kollha li jistriħu fi Kristu ilena id-dawl u slim. Lilna wkoll midimbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek. Għatija sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek. Ġwanni, Stifnu, Mattija, Barnaba u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna, iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulej indejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, tbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missi tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u dina nagħmlu l-liben Alla, Ġesù, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubiżna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba li nagħtihak il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għeda u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn ġnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħi d-nubiet ta' d-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. U lej ma jistħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejha. Dim
flimkien ngħidu it-talba għat-tqarribina tax-xewqa. Ġesù, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesù tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamelu Alla ħanin lis-Salvatur tad-dinja mwielet illum bħalma għamilna ulied tiegħek, hekk ukoll jagħtina l-ħajja ta' dejjem u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Nixtieq lilkom, lill-familji u l-eżis kollha tagħkom il-miliet it-tajjeb. I would like to wish to one and everyone a blessed Christmas. Il-mulej magħkom. Alla tiba bla tarf li bl-inkarnazzjoni ta' ibnu keċċa dlamijiet tad-dinja u bit-twelid glorjus tiegħu dawwal dan il-jum qaddis ikeċċi minnkom id-dlamijiet tal-ħażen u jimla qlubkom bid-dawl tal-qdusija. U li permezz ta' anġlu mela bil-feħ lir-rajja bl-aħbar ta' twelid tas-Salvatur tagħna jifawwal lilkom ukoll bilena u jibgħatkom ix-xandru l-Evanġelju tiegħu. U li bl-inkarnazzjoni ta' ibnu aqqat il-ħwejjeġ tal-art ma' dawk tas-sema. Jimlikom bis-sliem u jsaħħaħ ir-rida tajba tagħkom u jseħibkom
fil-ġid tal-Knisja tas-sema. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Missa est. Naslu fit-tmiem din iċ-ċelebrazzjoni tal-lum f'nhar it-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Mod speċjali matul dawn il-jiem ta' festi, il-Knisja tkompli tappella biex il-kull nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa, bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u anke d-distanza soċjali. Nawguraw lilkom u l-qrabatkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb u miliet mimli paċi u għena.